Aktar minn 60% tal-Maltin li pparteċipaw fl-ewwel starriċ dwar l-Istat Tan-Nazzjon huma kuntenti bil-ħajja li għandhom. Bil-maġġoranza assoluta ta' żgħażagħ bejn is-16 u l-25 sena jgħidu wkoll li huma kuntenti f'ħajjithom. Dan ħareġ minn l-ewwel starriċ xjentifiku dwar l-Istat Tan-Nazzjon illi star mill-istatistiku Vincent Marmarà, illi l-ewwel riżultati tiegħu tħabbru il-ġimgħa f'konferenza nazzjonali organizzata mill-uffiċċju tal-President dwar l-evoluzzjoni tal-identità Maltija. L-istarriċ tratta fost l-oħrajn ir-reliġjon, il-kultura, l-impjieg u l-għażliet li aħna nagħmlu ta' kuljum. Aktar minn nofs dawk li jirrispondew għall-istarriċ qalu li jħossuhom li jagħmlu parti minn Malta kollha u 34.5% aktar iħossuhom parti mill-komunità tagħhom fil-belt jew raħal fejn jgħixu. 11.2% tan-nies iqisu li huma parti mill-Ewropa kollha. Il-maġġoranza tal-Maltin, preċiżament 87.1%, ma jixtiequx li kieku twildu f'post ieħor. Iżda 6.3% qalu illi jixtiequ li kieku twildu f'post ieħor. 82% tal-parteċipanti qalu wkoll li jħarsu lejn il-Malti bħala l-lingwa prinċipali, imqabbel mal-1.3% minnhom li jemmnu li l-Ingliż huwa l-lingwa prinċipali. 16.7% tal-parteċipanti qalu li jikkunsidraw li ż-żewġ lingwi bħala prinċipali. Il-familja jidher li hija l-iktar sors infittex minn nies biex jieħdu deċiżjonijiet importanti f'ħajjithom, hekk kif 82.6% qalu illi jagħmlu dan. L-istarriċ wara ċar ukoll li ħafna mid-deċiżjonijiet kruċjali jaħodhom l-individwu waħdu. Dawk li għandhom bejn is-16 u l-25 sena huma l-aktar illi jagħmlu dan. Mistoqsija dwar kemm jemmnu li d-drittijiet tagħhom qed jiġu mħarsa sew, 62.4% jemmnu li dan isir u aktar minn 35% jemmnu li d-drittijiet tagħhom qed jiġu mħarsa aħjar. Fost dawn hemm 66% illi huma ħaddiema. Fl-istess ħin, 75.8% tal-parteċipanti qalu li l-livell ta' għajxin tagħhom hu daqs il-medja u 19.2% jemmnu illi huwa ogħla mill-medja. Fil-preżentazzjoni tar-riżultati Dr Marmarà qal li dan kollu mmirat biex il-qalb, il-moħħ u r-ruħ tal-poplu kollu tinftiem aħjar.